Jomic Calleja ta' 34 sena li joqgħod Ħaż-Żebbuġ prova jixtri materjal radjoattiv kif ukoll splussiv. Hekk instemma fil-Qorti hekk kif beda l-każ ta' Jomic Calleja li qed jaffaċċja akkużi li allegatament ipprova jdaħħal splussiv ta' tip sifor f'Malta. Fil-Qorti xjed is-Supretendent George Cremona mill-iskwadra ta' kontra t-terrorizmu qal li bejn Ġunju u Lulju minn siti online fid-dark web prova jixtri l-velenu u anke materjal radjoattiv. Cremona żied jgħid li l-bejjiegħ qal lill-imputat li l-prodott se jintbagħat f'pakketti żgħar moħbija bħal Bluetooth speakers ħalli jekk jgħaddi mis-sistemi tas-sigurtà ma jimmarkax. Il-bejjiegħ spjegalu li jekk il-materjal radjoattiv jagħmlu jew mal-ikel jew max-xorb fi żmien ġimagħtejn dak li jkun ħadu imut kawża ta' pneumonia. Fid-diskussjonijiet bejn il-bejjiegħ u Jomic li spiċċaw għand il-pulizija, Jomic allegatament trid jixtri 5 dożi u rid juża l-velenu għal persuna li tiżen bejn 55 u 65 kilogramma, btul ta' bejn 165 u 175 ċentimetru. Allegatament l-akkużat qallu biex jibgħat il-pakkett Malta, iżda hu mifhum li s-sustanza radjoattiva qatt ma waslet f'pajjiżna. Is-Supretendent George Cremona xjed li s-sajf li għadda Jomic Calleja xtara splussiv mill-Istati Uniti. Bl-isplussiv wasal Malta fis-26 ta' Awwissu li għadda. Ix-xut qal il-pakkett kien indirizzat lil Roger Tabone, isem fals li jintuża minn Jomic. Intqal li fis-27 ta' Awwissu li għadda beda l-proċess sabiex jitqassam il-pakkett mill-Express Trailers. Bil-pulizija kellha suspett li xi ħadd minn din il-kumpanija beda jgħin lil Jomic Calleja biex il-pakkett jasal għandu. Fil-fatt il-pulizija identifikat lil Matthew Borch, supervisor mal-kumpanija. Intqal li huwa ġie arrestat u ammetta. Fil-fatt quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek xjed Matthew Borch li qal li darba kien issellef 200 euro minn għand Jomic Calleja. Qal li Jomic marandu biex jgħinu u jinfurmah meta jkun wasallu xi pakkett. Xjed ukoll Jonathan Attart li qassam l-affarijiet li jaslu Malta mal-kumpanija Express Trailers. Qal li fis-27 ta' Awwissu Matthew Borch ta' istruzzjoni biex l-ewwel pakkett li qassam ikun ħal-qormi. Fit-triq beda jinduna li kien hemm karozza li bdiet issegwih. Għaldaqstant huwa mar lura x-xogħol u nduna li kienu qed isegwuh il-pulizija. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija qalu li kollox jindika li l-isplussiv kien se jintuża minn Jomic biex tinħadem bomba f'Malta tat-tip improvised electronic device x'aktarx destinata biex titwaħħal ma' vettura. Apparti dawn l-akkużi, Jomic Calleja qed jaffaċċja akkużi fuq droga u bħalissa qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-investigazzjonijiet fuq dan il-każ qed jitmexxew mill-Ispettur Omar Zammit.